L-autorità l, l r Rizorsi jett sebizjoni ta' fotografija blisem ta' Moltas Blue Wonders fl akwarju Nazjonali. Din l-esebbizjoni jett turi l-patrimonju taħt il-bahar permezz tal-fotografija, fe jetturi l-abitati l-ġodda u speċi li ġew skoperti f'Malta. Waqt zjara fl akwarju Nazjonali, il-Ministru għall-Ambient Ronfarruġa, għal kif 35% tal-Ipra Maltin u mażorni marittimi protetti u parti minn siti ta' natura 2000. Saħaq l settur tal-ekonomija l-blu jammonta tal-15% tal-ekonomija maltija u jiġenera madwar 27.000 impjik. Parti importanti mill ekonomija maltija ija dik tal-bahar, walura il-turizmu fil pajjiż il-sajda kwa kultura, jammaw shipbuilding, cruise liners, kifu kol setturi uħra ġodda bħal muma offshore wind farms. U għalek importanti il-li nipreservaw il-bahar taħna biex intuħ il-ġanser tl-ġajjien aħjar mill li Din il-wirja hija miftuħa bċej għal-publiku sa' 16 ta' marzu.